It-tielet ħadd tal-Avvent, sena C, qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 3, versi minn 10 sa 18. F'dak iż-żmien, in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni l-Battista u jgħidulu: "Mela x'għandna nagħmlu?" U huwa kien iweġġibhom: "Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min ma għandu xejn, u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess." Resqu wkoll xi pubblikani biex jitgħamdu u qalulu: "Mallem, x'għandna nagħmlu aħna?" U hu weġibhom: "Tissikkaw lil ħadd biex jagħtukom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu." Staqsewh ukoll xi suldati u qalulu: "U aħna x'għandna nagħmlu?" U huwa weġibhom: "Tisirqu lil ħadd bit-teddid jew bil-qerq tagħkom u kkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom." Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu il-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: "Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu, u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fl-imħażen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix." U b'ħafna twissijiet oħra kien ixandar lill-poplu il-bxara tajba. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Il-ħajja ta' Ġwanni l-Battista kienet imqanqla minn selu u passjoni waħda, dik li jipponta lejn Kristu u lejn il-miġja tas-salbna tiegħu. L-Iskrittura tgħidilna li Ġwanni kien mimli bl-Ispirtu Santu sa minn ġuf ommu. Din insibuha f'Luqa 1:15 u vers 41. Kien mimli bl-Ispirtu Santu minn Kristu nnifsu li Marija kienet għadha kemm nislet fil-ġuf tagħha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U inti ħerqan biex tisma' l-kelma ta' Alla u biex tinbidel permezz tagħha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu? Il-mamudija ta' Ġwanni kienet mamudija tandima li wieħed idur lura mid-dnub u li jilbes il-ħajja l-ġdida skont il-kelma ta' Alla. Ġwanni qal li l-Messija kien se jagħmet bl-Ispirtu Santu u bin-nar. In-nar fi żminijiet bibliċi kien assoċjat ma' Alla u mal-azzjoni tiegħu fid-dinja jew fil-ħajja tal-poplu tiegħu. Xi drabi Alla immanifesta l-preżenza tiegħu bl-użu tan-nar, bħal meta der lil Mosè taħt forma ta' ħurrieq jaqbad. L-immaġini tan-nar kienet użata wkoll biex tissimbolizza il-glorja ta' Alla, il-preżenza li tipproteġihom, il-qudussija tiegħu, il-ġudizzju ġust tiegħu u r-rabja tiegħu lejn id-dnub. Hija wkoll użata b'referenza għall-Ispirtu Santu fit-Testament il-Ġdid. In-nar ta' Alla jippurifika u jnaddafna u anki jqanqal fina biża' qaddis lejn Alla u rispett lejn il-kelma tiegħu fina. U inti tixtieq tkun tħeġġeġ b'nar qaddis għal Alla u għal meta jerġa' jiġi il-mulej Ġesu fil-glorja tiegħu? Il-mamudija tagħna li rċevejna f'Ġesu bl-ilma u bl-Ispirtu Santu tirriżulta fit-twelid ġdid għalina u li aħna dħalna
fis-saltna ta' Alla bħala ulidu eżies. Ġesu huwa dejjem lest li jagħtina n-nar tal-Ispirtu tiegħu ħalli aħna inkunu mimlija bil-ferħ u l-verità tal-Evanġelju f'dinja li għandha bżonn id-disprat tad-dawl u l-verità ta' Alla. Il-kelma tiegħu għandha l-qawwa li tibdel u titrasforma il-ħajja tagħna ħalli aħna nkunu wkoll dawl li jipponta lejn Kristu. Bħal Ġwan il-Battista aħna wkoll imsejħa biex nagħtu xhieda tad-dawl u l-verità ta' Ġesu Kristu. U inti tiggwida lill-oħrajn biex jaslu għand Kristu bil-mod kif inti tgħix, titkellem u taġixxi. Mulej Ġesu, ħeġġeġ lil qalbi bin-nar qaddis tiegħek ħalli qatt ma jonqosni il-ferħ u l-libertà tas-saltna tiegħek. Għażiża Marija, għamel li jien flimkien miegħek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inkun xhieda tal-verità tal-Evanġelju għal kull min jgħix madwari. Amen.